Fil-katekezi tagħna llum xtaqt li nirriflettu ftit fuq il-pastorali tal-Avvent, ġifieri l-ittra li l-isfijiet tagħna, l-eċċellenzi tagħhom Monsignor Paolo Cremona u Monsignor Mario Grek tawna sabiex tmexxina, tigwidana u tgħinna nirriflettu matul dan l-Avvent imqaddes. Il-kuntest li fiha l-isfijiet tagħna tawna din-littra pastorali eżistijej huwa fil-kuntest li l-2010 Malta nkunu din niċċelebraw l-anniversarju tan-nawfraġġju ta' San Pawl ġewwa Malta u anke se tkun sena importanti għaliex se nilqgħu f'gżiritna fid-djoċesijiet tagħna id-dussija tiegħu il-Papa Benedittu XVI. U bitħejjija għal dawn iż-żewġ ċelebrazzjonijiet li huma marbutin flimkien San Pawl u żjara tal-Papa, l-isfijiet tagħna proporunna din-littra li ġib l-isem sejħilhom Kristjani, maħuda mill-Atti tal-Apostli kapitlu 11 vers 26. Fiha nfisha l-isem ta' din-littra diġà jindika dwar dak l-isfijiet tagħna se jkellmuna dwaru hija l-identità tagħna bħala nsara u kif se naraw primarjament fis-sitwazzjoni kulturali illi fiha qegħdin ngħixu illum il-ġurnata. L-ewwel ħaġa l-isfijiet tagħna jiġbdulna l-attenzjoni dwar il-mod kif l-ewwel Maltin li laqgħu il-Pawlu kien hemm ħanejdu hekk dan l-iskambju bejn San Pawl u bejn l-ewwel ħutna Maltin. San Pawl irċieva minn għandhom il-karità tagħhom li tidher anke meta ġie biex jitlaq kemm tawhom affarijiet provvisti, però fl-istess ħin il-Maltin irċevew ukoll minn għand Pawlu il-fidi li kienet il-kelma li hu ħabbar flimkien ukoll mas-sinjali il-mirakli li huwa għamel. Il-fidi tagħna eżistijej nisranija ġewwa Malta ma bdiġ biss bix-xandir tal-kelma imma kif jiġbdu anke l-isfijiet il-pastorali ukoll bil-mirakli, bis-sinjali ta' Alla. Ma nibżgħux ngħidu iva li l-mulej mirakli għadu jagħmilhom u jagħmilhom biex jikkonferma l-kelma tiegħu f'rabta sħiħa mal-evanġelizzazzjoni u ma' surija u sinjali tal-preżenza ħajja tal-mulej fostna. L-isfijiet tagħna jkomplu jgħidulna li il-mod kif allura l-ewwel insara aw Malta hekk laqgħu lil Pawlu dana iġib ċerta firda bejn min jemmen u bejn min ma jemmenx. U referenza hija propju għall-Vanġelu ta' Ġesu meta jgħidilna li huwa ġie biex iġib il-firda. Ċertament mhux firda fis-sens negattiv li l-mwered qed jifridna minn xulxin. Però kif jispjegawilna b'mod tan sabiħ ħafna l-isfijiet tagħna, hija firda li hija neċessarja sabiex joħroġ it-twemmin vera bejn dak illi ma jemminx. Għal min jemmen mhijiex firda biex joqgħod jgħid ara aħna aħjar minnkom, aħna tajbin intom il-ħżiena, laqas xejn. Però kif peġġewha ħafna b'mod sabiħ f'min jemmen din il-firda aktar tnisser fih ix-xewqa li l-oħrajn jingħaqdu miegħu f'dak li jemmen fih. U allura huwa kliem verament li għandna x'narblu. Meta aħna naraw tant nies li forsi huma differenti fit-twemmin fl-imġiba minna l-insara Kattoliċi, din il-firda jeħtieġ li tkun. Ma nistgħux nillivellaw kollox u drid noqogħdu attenti minnha. Però din il-firda eżistijej titħalli fina mhux superjorità imma din ix-xewqa profonda ħirġa mill-weġa li aħna maħniex il-koll ħaġa waħda kif iridna l-mulej. L-isfijiet tagħna jgħidulna li illum il-Knisja l-insara f'kull żmien ma rridux nibżgħu illi nagħmlu din il-firda. U naħseb dan huwa diskors ħafna importanti fis-soċjetà tagħna llum. Ma nibżgħux li nkunu differenti. Ma neħtlux fir-riskju illi nagħmlu kollox u l-kulħadd l-istess. Ir-riskju li jekk hemm affarijiet ma naqblux dwarhom, allura inwarbuhom fil-ġemp u fuq dak li naqblu ngħixu dwaru u dak li ma naqblux inneħħuh ħalli ma jkun hemm xejn li jifridna. Propju eżistijej mhuwiex il-Vanġelu. Il-Vanġelu mhuwiex paċifista fis-sens li ikonna l-paċi bejnietna imma x'kollox jgħaddi. Il-Vanġelu xi drabi jġib rivoluzzjoni. Il-Vanġelu xi drabi jġib il-firda u din il-firda qed nitkellmu minnha eżistijej, l-isfijiet tagħna qegħdin jiġbdulna l-attenzjoni dal-kliem ta' Ġesu hija firda li ħanħossuha fuq livell bażiku fil-familji tagħna. Il-familja llum illi ħassib fiha min jemmen, minnu Kattoliku, min mhuwiex. Minnu Nisrani ma mhux Nisrani Kattoliku, forsi huwa Protestant, forsi huwa Evanġelista,
forsi huwa newborn Christian, forsi huwa ma xi setta bħalmu mal-Ġehova. Forsi mhuwiex Kattoliku mhux Nisrani xejn, forsi huwa Musulman, forsi huwa Hindu, forsi huwa New Age, forsi huwa ateu. Jiġifieri din il-firda ħanħossuha u nġarbuha mhux fuq livell nazzjonali, imma ħanħossuha fuq livell familjari tagħna. U allura dan id-diskors ħafna drabi rridu kunu ħafna sodi fih għaliex faċilment nibdew nagħmlu ħafna kompromessi b'mod uman bejn dak li aħna nemnu u bej anka ir-rabtiet familjari tagħna. U għafdal kuntest li Ġesu jitkellem illi min iħobb l-ommu, il-ħutu, l-missieru aktar li minni ma jissoqlux li jkun miegħi. Mhux għax Ġesu ridna nobodu lil familjari tagħna, imma jekk niġu biex nażlu bejn il-familja u Kristu se nażlu. Ħafna drabi ngħidu l-familja l-ewwel post, il-familja m'għandix l-ewwel post huwa Ġesu fil-ħajja tagħna. Il-bqija kollox jiġi wara. Inkluż kull vokazzjoni tagħna, inkluż tas-saċerdozju ta' reliġjuża, ta' żwieġ u l-familja, jiġu kollha kemm huma wara Kristu għalina l-insara. F'dan il-kuntest eżistijaj ta' din il-firda li Ġesu jġib minna, jġib fostna, l-isfijiet tagħna jiġbdulna l-attenzjoni kif sejrin u wettquha. U l-ewwel punt li jaqbdu miegħu li jispjegawna hija il-kwistjoni ta' l-opinjoni. Illum għanna waħed minn drittijiet tal-bniedem huwa l-libertà tal-opinjoni u l-libertà tal-espressjoni. Il-wieħed jista' jesprimi lil nifsu jkollu l-opinjoni tiegħu. Dak huwa wieħed mill-bażi tal-kultura demokratika u s-soċjetà pluralista. Jiġifieri kollok nies li għandhom ħsibijiet differenti u allura kien jistgħu jsemmaw leħinhom skont l-opinjoni tagħhom. Fil-waqt li dina hija aċċettabbli b'mod politiku, però mhix aċċettabbli fil-Knisja, fis-sens illi jispjegawna l-isfijiet. Għaliex jispjegawna hekk huma? Għaliex aħna bħala nsara ma nistgħux inqasqsu mill-Vanġelu dak li joġobna u dak li ma joġobniex. Però permezz tal-mamudija aħna neħtlu f'realtà li hija l-Knisja, li hija bbażata mhux fuq opinjoni tagħha, imma hija bbażata fuq it-tagħlim ta' Ġesu, hija bbażata fuq il-Vanġelu. U allura fejn tidħol il-fidi u l-morali ġifri l-imġiba tagħna l-istil ta' ħajja x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, mhuwiex suġġett ta' opinjoni. Nistgħu niddiskutu kemm irridu nitkellmu, ma mhux suġġett ta' opinjoni għaliex fil-mamudija aħna nkunu għamilna din l-għażla radikali għal Ġesu, l-għażla radikali għal Vanġelu, għat-tagħlim u l-valuri li jagħtina huwa u bħala nsara bit-toqol kollu li dan ġib miegħu eżistijaj, aħna msejħin biex nieħdu deċiżjonijiet u deċiżjonijiet radikali. Il-Knisja mhix post fejn noqogħdu niddiskutu hekk ħaġa hix tajba jew ħażina fis-sens li niddiskutuha isna aħna ħaniddeċiduha. Mhijiex il-post. Aħna nilqgħu dak li l-muli jagħtina. Ma jfissirx daqshekk illi fil-Knisja m'hemmx lok għal diskussjoni u m'hemmx lok ta' opinjoni. Jeżisti, però d-diskussjoni u l-opinjoni mhijiex fuq dak li hu tajb u ħażin u fuq il-valuri ta' Kristu. Id-diskussjoni u l-opinjoni fil-Knisja teżisti fejn jiġu, pereżempju, fit-twettiq ta' pjani pastorali. Fit-twettiq ta' deċiżjonijiet, hemmhekk iva, għaliex mhumiex affarijiet li ħerġin direttament mill-Vanġelu, direttament mill-persuna ta' Kristu, però mħollija wkoll bil-grazzi tal-Ispirtu fir-responsabilità tal-komunità nisranija b'mod partikolari f'dawk li għandhom il-karizma ta' tmexxija. Hemmhekk iva nistgħu niddiskutu, hemmhekk naraw anke l-Knisja f'Malta meta għamlet is-Sinodu, iddiskutiet tant, semet tant, l-awtorità stess baqgħet ħafna drabi lura biex toqgħod tisma' qabel ma titkellem. Ikkonsultat ruħha ma' min jemmen ma jemminx, konsultat ruħha minnu fil-Knisja minnu barra mill-Knisja. Hemmhekk iva fejn jiġu l-implementazzjoni ta' ċerti deċiżjonijiet, ċerti linji, ċerti gwidi li mhumiex il-fidi u l-morali, però ovvjament irid ikunu riflessi mill-fidi tagħna, mit-tagħlim tagħna, mill-imġiba tagħna skont il-ħajja nisranija. Hemmhekk iva għandna l-loka dialogu, għandna l-loka diskussjoni, internament u esternament fit-Knisja. Però mhux fejn tidħol x'nemmnu jew x'ma nemmnux, jew x'għandha tkun l-imġiba tagħna f'dak li tajba ħażin fil-fidi tagħna nisranija. Din ħaġa li hija ħanidu hekk li toħroġ mill-Vanġelu, il-fidi u l-imġiba tagħna kif insibuha fil-Knisja Kattolika, l-isfijiet għamlu referenza għaliha bħala il-kuxjenza kollettiva. X'iridu jfissru biha din? Il-kuxjenza kollettiva hija fis-sens
Il-kuxjenza turik hija l-vuċi talla fil-qalb tiegħek li qed turik dak li tepa ħażin. Aħna bħala nsara maħniex aħna li niddeċidu. Però hija l-Vanġelu li qed muti fil-Knisja u għalhekk hija kollettiva għaliex mhijiex għal uħud mill-insara hekk u għal uħud mill-insara mhijiex hekk, hija għall-insara kollha li hekk. Jekk id-divorzju huwa ħażin, mhux huwa ħażin għal uħud mill-insara u għal oħrajn mhuwiex, imma hija għalina il-koll bħala nsara, l-perimetru huwa l-koll għal-bnedmin kollha. Imma għalina nilqgħu di wkoll bħala rivelazzjoni minn għand Kristu, allura hija fil-kuxjenza tagħna bħala nsara dik hija l-kuxjenza tagħna kollettiva. L-ispiriti ġbuna l-attenzjoni li jisma' dina għalkemm qiegħda fil-Knisja però fl-aħħar mill-aħħar mhijiex fil-Knisja biss hija